Id-Direttorat Ġenerali għall-Affarijiet Globali, l-Iżvilupp Internazzjonali u Affarijiet Ekonomiċi tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ se jkun qed jibgħat ma' 30,000 euro sabiex jgħin lill-poplu Afgan wara li l-pajjiż intlaqat minn terremot qawwi. Fit-22 ta' Ġunju l-Afganistan intlaqat minn terremot li marka 5.9 fuq l-iskala Richter. B'riżultat ta' dan rapporti tal-istati tirrapportaw li tilfu ħajjithom mal-1150 persuna b'aktar minn 1500 persuna midruba. Qed jiġi rapportat li ġarfu madwar 3000 dar kawża ta' dan it-terremot. Dwar dan tkellimna mad-Direttur Ġenerali Neville Aquilina li spjega fejn se tkun qed tmur l-għajnuna finanzjarja li se tkun qed toffri Malta. Importanti ħafna f'dan rigward huwa li nassiguraw li jkun hemm aċċess għal servizzi tas-saħħa u għas-servizzi tal-edukazzjoni. Aħna nafu li meta inti ma jkunx hemm dawn is-servizzi on the ground ngħidulhom aħna, ovvjament in-nies jitilqu dak il-pajjiż. Aquilina spjega wkoll kif din l-għajnuna se tkun qed tindirizza problemi bħal dawk tal-migrazzjoni biex bekk jittaffa l-pis li qed jintrefa' minn pajjiżi oħrajn wara li n-nies mill-Afganistan jemigraw barra mill-pajjiż. Huwa spjega wkoll kif Malta issa għandha leħen iktar b'saħħtu f'sitwazzjonijiet relatati mas-sigurtà fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Ovvjament kwistjonijiet bħal sigurtà fl-Afganistan u anke f'pajjiżi oħra ħajkunu materji fejn aħna nkunu minn ta' quddiem li rridu nintervjenu u rridu nservu l-komunità internazzjonali.